Hidma tal-Konsil Lokali ta' ħalsa fi waslet biex permezz ta' fondi Ewropej mal-1000 metru kwadru ta' ħitan ta' sejħ ġew ir-restawrati madwar l-istess lokalità. Il-proġett investa ma' 750.000 euro l-75% minnum ġejn mill-pakket ta' fondi Ewropej għal pajizna għal periodu ta' bejn l-2014 u l-2020 grazzi għal programma l iżvilupp ta' zoni rurali malti. Dal-istazzjon il ta', ta fi Johan u mija minn dawn il-ħitan, mi għaw tkellimna dwar il-proċess li embarka fuq u l-istess konsil, biex l-lum jistajit gawda kemm il-residenti kif ukoll kol minn dawk li jżuru l-akwati. Fil-fat, biswit dak li l-lum u għal-park għal klib u zona għal-pikniks f'taġawar fejn saret l-akbar part tal-inizjattiva, s sindku aktar aktar dwar l-inizjattiva. L-iskop taħħa u għalli ġurranġati il-ħitan tas sejħ ġoż zona rurali, il-ħitan tas Sejħ li għatu għat L-iskema bħala kunsil lokali applikajna uħadna l-ammont ta' 57.000 euro. Illi li r-restawrajna dal-ħajt li għettara għaw nekwana jaddi di kienet għalija tal-gvern u ġid-defoluta l-kunsil lokali. Johan Mula s-għar li din l alqa li l-lum id ta' rekreazzjoni għal-familji kienet imdawra b'ħajta ta' sejjih fil-waqt li kienet post li fih kien jintrema l-iskart illegalment kien għalek li fl-2019 il kunsill beda dan il-proċess li barra li ra' r tal-ħitan ta' sejħ ġi komplementatu ukoll bi proġetti ta' Project Green. S-Sintku spiega li dawn il-fondi kienu miftuħa għal-publiku li għandu għeli i li għandhom il-ħitan tas sejħ mat-toru rurali. Fil-fat, numru ta' bdiewa benefikaw mill-istess fondi biex setaw jir dawn il-ħitan li servu kol ta' abitat għal-diversi animali zar li għajxu fil-kampanja. Dal-istazzjon zaru u kol uħut minn dawn il-ħitan privati li illum u aktar siguri. Johan Mula innotaw koll il-fat li dawn iż-żoni safi huma frekwentati minn bosta, anki li mhux residenti ta' safi Safi, din iż zona ta' diversi nies li jażlu li jagħmlu attivitajiet fiżiċi u rikreattivi fost l-oħrajn f'dawn l-inħawi. Allura u tajjeb li dal-ħitan jiġu rranġat għax ħafna minnhom li jiġri li dal-ħitan ikunu forsi mitluqin u jibdaw jaqgħu. Allura hemmhekk jista' jkollok element ta' periklu. Umbagħad l-aspett estetiku wkoll meta tara ovvjament ħajt bħal dar ranġat mibni pulit, għandek l-estetika tar-rural li le qed tinżamm mod sabiħ. Allura min qed jiġi jew għawek, jimxi jiġri jew jagħmel affarijiet oħrajn ħajkollu esperjenza żgur aħjar.